Fares Ħassuna, Palestinjan ta' 32 sena, jista' jerġa' jitma' lis-sitt Toledo wara aktar minn 15. اللي خلاني اطلع قل Meta tfal ummu lanqas jgħiduli bonġu, jgħiduli li jridu biċċa ħobs. Ma kellix x'nagħtihom. Sbieħ il-ħadd għazza trakkijiet mobbija bi provvisti essenzjali fosthom bl-ikel deru resqin lejn il-medda ta' Gaza mill-Ġordan u l-Eġittu. U wara nofsinhar il-Ġordan u l-Emirati Arab Magħquda xeħħtu mill-ajru fuq Gaza 25 tunnellata ta' għajnuniet bażiċi u ikel. Il-provvisti ddaħlu f'Gaza wara li Iżrael ħabbar li sa jiftaħ korriduri umanitarji u li sa jieħu dawk li sejjaħ pawżiet tattiċi mill-ġlied għal raġunijiet umanitarji. Iżrael qal li dawn il-waqfiet sa jsiru kuljum għal 10 sigħat. Fi stqarrija l-forzi tad-difiża Iżraeljani l-IDF qalu li l-pawżi militari qed jittieħdu fi 3 bnadi fejn il-militar tagħha bħalissa mhux jopera f'Al-Mawasi, f'Dejra l-Balaħ u f'Gaza City. Iżrael qal li d-deċiżjoni li jidħlu aktar provvisti f'Gaza qed tirribatti dawk li sejjaħ dikjarazzjonijiet folots li qed iħalli n-nies bil-ġuħ apposta. Il-pressjoni fuq Iżrael minn gvernijiet tal-punent żdiedet wara li aġenziji li qasmu l-għajnuniet wissew b'ġuħ tal-massa f'Gaza. Il-Ministeru tas-Saħħa f'Gaza li hu mmexxi mill-Ħamas qal li fl-aħħar 24 siegħa 6 persuni mietu f'Gaza minħabba nuqqas ta' ikel. F'messaġġ rekordjat, il-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu qal li n-Nazzjonijiet Magħquda issa ma tistax iġġib aktar skużi li f'Gaza biex tidħol għajnuna umanitarja. Netanyahu qal li Iżrael sa jkompli bil-ġlied f'Gaza u bin-negozjati mal-Ħamas.